Raġel ta' 76 sena minħal qormi tilef ħajtu wara li ħajta binja ġarra fuq fuq żewġ persuni, il-vittma u ieħor ta' 41 sena. Dan il-każ seħħ fi triq Farsina f'ħal qormi għal ħabta ta' 6:15 s-sibt filgħaxija. L-aċċident seħħ waqt li kienu qegħdin jaħdmu fil-proprjetà tagħhom. L-operazzjoni kienet tinvolvi minn membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili li wettqu operazzjoni ta' salvataġġ sabiex inħarġu żewġ persuni. Dan fil-waqt li tim mediku mill-Isptar Mater Dei u taħt it-tmexxija tat-tabib tal-emerġenza Jonathan Joslin taw l-ewwel għajnuna fuq il-post. Iżda sfortunatament ir-raġel ta' 76 sena ġie ċertifikat mejjed fuq il-post waqt li raġel ieħor ittieħed l-Isptar Mater Dei bil-kundizzjoni ta' dan tal-aħħar għadha mhix magħrufa. Fuq il-post kien hemm il-pulizija li għaddejjin bl-investigazzjonijiet tagħhom sabiex jistabbilixxu d-dinamika wara l-każ. Intant il-kelliem għall-Pulizija Brendan Pizzani qal mal-midja fuq il-post li fetħet inkjesta maġisterjali u li jimmexxija mill-Maġistrat Filip Gallia Farrugia.